Id-dmir ta' dan il-gvern huwa li joħloq il-ġid. Fil-fatt ir-rata tal-qgħad qabdet it-triq tan-niezla u pajjiżna jinsab fir-raba' post tal-inqas rata ta' qgħad fl-Ewropa. Il-Prim Ministru Joseph Muscat sostna dan waqt laqgha ġenerali annwali li saret il-ħadd filgħodu f'Bormla fejn spjega kif pajjiżna ilu snin ma jkollu tkabbir ta' 5.4% fil-waqt li stqar li negozjanti qegħdin jagħmlu kuraġġ mill-ġdid u li t-turiżmu baqa' ġej. U tkellem dwar l-importanza li jkun hemm investiment ġdid u bħala eżempju semma l-iskema taċ-ċittadinanza li taħħem diversi forum madwar l-Ewropa. Fil-waqt li stqar li permezz ta' dan l-investiment, il-gvern ser ikollu flus sabiex jonfoq f'affarijiet soċjali. Hija skema li teżisti forum tagħha fl-Ewropa, f'pajjiżi barra l-Ewropa u li ħad tidħol f'aktar pajjiżi Ewropej. U jien l-ewwel wieħed ma nixtieqx illi jkun hemm pajjiżi oħra li jitilqu jiġru l qudiem u aħna nqumu mir-raqda xi sentejn tlieta oħra. Aħna rridu nkunu minn ta' qudiem nett. Il-Prim Ministru enfasizza kif Gvern Laburista jrid li nerġgħu nibdew inġemmaw għaliex irridu nħallu l-ġid lil uliedna. Joseph Muscat sostna li l-flus mhux ser jintefqu f'teatri bla saqaf, imma l-ewwel nett fil-housing fejn bħalissa hemm 3700 applikazzjoni. U spjega li l-housing hija problema enormi u fisser kif matul din il-ġimgħa tnediet skema biex dawk li joqogħdu f'postijiet perikolużi ser ikunu qegħdin jingħataw għajnuna sa 7,000 euro sabiex jirranġaw il-post tagħhom. Il-Prim Ministru qal ukoll li l-flus ser jintefqu biex jiddaħħal is-servizz tal-IVF li s'issa diġà applikaw għalih 100 koppja. U ħabbar ukoll kif il-post fejn ser jibda jsiru teatru li ilu lest minn snin fejn kellhom jinxtraw l-affarijiet mill-ġdid għaliex l-affarijiet li nxtraw minn snin ilu kienu skadew għad-detriment tal-familji Maltin u Għawċin. Taf x'inhi ħaġa li ddejqek li l-post fejn ħanagħmluh dan it-teatru tal-operazzjoni ilu les xi 8 snin. Qatt ma ntuża. Xtraw affarijiet li tant kemm ilhom mixtrijin u mhux użati għax ħadd ma kellu l-kuraġġ jgħaddi l-liġi f'dan il-qasam illi spiċċaw. U kellna nerġgħu nixtru l-affarijiet mill-ġdid. Wassaħa ukoll li fil-qorti bdiet tidħol l-informatika fejn persuna ser tkun taf minn qabel jekk is-seduta tiegħu ser tinstema' jew le. Intant il-Prim Ministru Joseph Muscat kellem ukoll dwar l-Unjoni Ċivili fejn qal li jifhem li l-Knisja jkollha r-riservi tagħha. Iżda żied jgħid li minkejja li jirrispetti dak illi tajt huwa kommess ukoll illi jwettaq dak illi wiegħed. Fl-aħħar nett il-Prim Ministru qal li dan huwa gvern li jaħdem fejn minkejja li mhux perfett għandu r-rieda biex jaħdem u lan aħħari huwa li jkollna Malta aktar b'saħħitha u ġusta.